Ftehim ġdid bejn il-Ministeru għas-Saħħa u l-Fondazzjoni Surret il-Bniedem se jissarraf f'investiment ta' €2,800,000 fi 3 snin għal 3 djar fil-komunità mexxija mill-Fondazzjoni li toffri kenn u appoġġ lil persuni bi sfidi ta' saħħa mentali. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Jien Borġ ħabbar dan l-investiment waqt l-iffirmar ta' ftehim bejn is-Servizzi Nazzjonali għas-Saħħa Mentali u l-Fondazzjoni Surret il-Bniedem li tmexxi dar Imelda, dar Franġisk u dar Viktorja li flimkien jistgħu joffru għajnuna lil 32 persuna. Id-Deputat Prim Ministru Borġ spjega kif din il-ħidma konġunta tixet l-importanza tal-kollaborazzjoni bejn il-Gvern, is-settur privat, il-komunitajiet u l-ħaqdiet mhux governattivi. Ftehim li ser jara investiment min-naħa tal-Gvern ta' kważi €3 miljun fuq 3 djar fil-komunità u fuq kollox il-ħidma l-kollaborazzjoni ma' ħaqdiet mhux governattivi illi hija essenzjali fl-istrateġija għal-kura ta' saħħa mentali. Il-Chairperson ta' Fondazzjoni Surret il-Bniedem, Dr. Marik Xiberras, faħret dan il-ftehim li qalet qed jagħti aktar ċarezza biex is-servizzi f'dawn it-3 djar u jittejbu b'mod sostenibbli fis-snin li ġejjin. Illum huwa evidenti ħafna illi nies ta' dan li batu minn din il-problema ikunu aħjar meta jgħixu f'postijiet żgħar fil-komunità. Għaldastant saħħa ta' dan il-Peer Public Social Partnership li firmajna llum ħankunu qegħdin inkomplu ħidma li bdejna fl-2009. Ġie spjegat li minn barra l-appoġġ finanzjarju mill-Ministeru għas-Saħħa, il-ftehim ġdid ifassal qafas ċara l-finanzjament u l-governanza tas-servizzi offruti mill-Fondazzjoni filwaqt li jsaħħaħ il-kontinwità, it-trasparenza u r-responsabilità floti tal-kura lil persuni li jeħtieġu appoġġ residenzjali fit-tul f'dawn it-3 djar. Dan bilan li jiġi żgurat li dawn is-servizzi jibqgħu jingħataw bi standards għoljin ta' kwalità u b'rispett sħiħ lejn id-dinjità tal-persuna.